Wara l-budget li tħabbar kienu pronti uħarġu apparat apposta biex jgħinek tikkalkula t-taxxa u semmewh qajma. S'okej, s'okej. Skuża għawni. S'okej. S'okej. Il-bambini jibgħata tajba. S'okej. S'okej. Sinjura. Anta tatnejak biha fuċċej. Anta tarani sinjura lejli. Mela. S'okej. X'ismek hi? Irma ħejjen. S'okej. Irma, irġara l-ek Irma ħin. Ammi, reġa ħarab li dak il-kelb. Ejja, id-diskrivjuna, forsi raħxa ħati, na fej, ajdenna. Mamu l-gbejl, sufi, uħob jidġerra barra. Tajjeb. Bunnu ċali flok tal-abbandarado. Dax kelpu, skuż. Raġel ħi. Ja kelp li u dejjem ek jamilli. Ejja, x'jamilli. Dej kull matlu biex ġemija jisan tal-ħasiċ ħajġor li basket. Assuba ma jgrit jarfa. Għalli, il-lejlen di t-tournament tal-bocċi u marruċ infekkek lit li nitfallik bija. Għattwal jistajkum matruċ infekkek l-ek lit li nuza biex infakqalek daqqa taħartaw. U għazzin. U koll. Pi, tal-prima klassi. Ejlu bir-relif minn meta spiċċa mill-iskola. Għalli, fakkarni wara l-offsinara da t-immur li t-sej. Għattajja fl-axħar. Għalli, nqas. Għax siħ bjadu kem sabxol li t-sej. U rridu moru l-kazin ħani xorbu. Mela, Irma, il-kazin jgħat le? Be, Belinda, Belinda. Dimini. Belinda ommi kienet warajja bil-basktijiet. Warajk minna. Għarra ma jamlu li xe wahda. Min, ommu kur raġel. Ma jitħamlux. Kemi, ilu daq il-bib kienet fuq l-adba. Għaltlu, nistana għaterba t-jema. Għalla imela le, u sabtilla l-bib fwicċa. Dar fuqi, u għalli, mux jirid t-toqt fuq l-adba. U inkwi. Għandek raġuni. U għit f-ventom u kol. Rid d-dan dal-inkwatru fl-indana, xkana t-tul ta' t-taraċ. Għara, miskina. Għassa tajċ kam jien inkwata tal-sukej. Stenna xħawatna. Mux ommok xkana t-taraċ, suki xandu xjaza. Għax tant kem daħal li ġibet nerfonu. Xarlon, Xarlona, Xarlona. Dimini. Xarlona l-kbira, hej taħdem għal-Bertown, tafa? Le, ma nafix. Għadda kif tilfet il-portmoni, miskejna. Għamlet rapport il-polizija spiċċat fuq il-blok ta' Defni. Bjunġo, bjunġo, Chardonnay, Chardonnay. Bjunġo. Daw minn huma? Għattaw minn, hej, tijaj. Għattaw minn taf xfejja mu. Għamdak bjunġo taf xfejhu. Morna l-open day ta' Super One. U battu jilab ta' tabib moħtu. Ma, ismani. Tejċ kemajjat. Ismani. Normali ta' dik l-etaj, kunu t-jelabu ta' tabib. Dawk ikunu qed jesploraw bis-sessualità tagħhom. Normali ta' bejajnek. Għala l-appendix. Billy Boy. Iż-żgħir tiegħi siċċur għandu. Ejja, Billy Boy, għaliex Billy Boy? Għax kollox ibilġu ħalqu. Il-ħarqa l-pirm li tommi. Aw, u taf kam intelligenti jew. Ejja. Kollox ikun jaf. Għalli jista' jkun ma jafx jekk in-nazzjonalisti u sejr pol elezzjoni li jmissu. Ule, ule, ule! Għattara kam intelligenti. Ħafna. Hem, Hamilton, Hamilton! Hem! Ejs, da minu hi? Hamilton hi t-tifel l-sfrattat li għandi. Ejja. 13 għandu, aw. Jallug dik l-etam. Il-biraħ sibtu pakket kondom, staħt s-soddam. Għalli, ma, kallon pakketta wieħed, pakketta tlieta, u pakketta tlax. Naga, għalfejn. Għatlu ibni, ta' wieħed meta tkun junior college. Tużaħ nar ta' sibt. Ta' tlieta meta tkun loro versita. Tużaħ il-ġimma s-sibtu l-ħadd. U ta' tnax, dawk għal-missierek. Ja nar fra' marzu. Sejn, ejso ma jafnejx missierom. Għara. Kemi, lu kont qed ngħaddi fil-kċina daħal mill-każin. Għatlu, suki, xata milli għall-anniversarju, għalli nilbislek fax iswed. Ejja, anke jew tajt kemm daħħaq. Ejja. Imma mbagħad waqaf. Għaliex? Għax ħabat weċċew. Ma xiex. Mal-ħadeda tal-modejja. Tajjeb ukoll. Ismani, ismani, sedda da' xej, għax minn lider xorta du jħobbok. Ejja, ejja, rġajt inqbat tissa. Ejja. Ammessa suki tajtkom, għat jinkweta. Għalix? Għat jinkweta li jissa ma nkunx nistaw. U le, għajdlu minn ixċi għajn, imma sa fejna fjim billet ila xorta jistaj kollu xaqsam mija. Xaqsam bejajnajk?
Qed jinkwet ngonx nistan ħalla bil-bejt. George, George, George. Da minu? George, hey, George, sabiħ tijaj. Nadejf, tħuli u tajċka maħobni. Ejja, l-inqas sib ċorti maċħat mitfall. ċitfall, George il-kelb. George, George, ejja jgħin fit-tix. Fiċċu naqra minn. George.